Il-Partit Laburista iħaddam politika minn nies għan nies u bekk jiddialoga ma' kulħadd biex wara li jisma' jiddeċiedi u jimplementa. Dan qalu il-Prim Ministru u mexxej Laburista Roberta Bela waqt li kienet jindirizza Business Breakfast organizzat mill-Partit Laburista dwar l-ewwel 4 snin ta' ħidma tal-4 deputati Laburisti fil-Parlament Ewropew. Għal din il-konferenza attendew l-Europarlamentari Alfred Sant, Eliksa Ġussaliba u Cyrus Engerer fil-waqt li Josien Kutajjar ma setax tattendi għax kienet indisposta. Partit Laburista anka mill-Gvern huwa kommess illi jżomm dan it-tip ta' kuntatt kontinwu kemm magħkom maċ-ċittadini kollha b'mod ġenerali biex jisma' jiddeċiedi u naturalment imbagħad jimplementa. Il-Prim Ministru qal il-viżjoni tal-partit hija li dik li tifhem liċ-ċittadini fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Dr. Bela tkellem dwar l-importanza l-proġett tat-tieni interconnector ma' Sqallija li se jkun iffinanzjat minn fondi Ewropej u semma kif dan il-proġett pajjiżna se jibqa' mixi l quddiem billi jkun ikkollegat mal-kontinent Ewropew għall-enerġija. Sostna li permezz ta' dan il-proġett pajjiżna jkun qed iwettaq aktar miżuri favur l-ambjent u anke permezz tal-proġett tax-shortship. Il-Prim Ministru Roberta Bela tkellem ukoll dwar il-ħidma li tissir fil-qasam tal-enerġija rinnovabbli anke permezz tal-ftehim li ntlaħaq f'Malta bel-Ministri tal-Enerġija tal-Med9. Il-Prim Ministru semma ukoll is-settur tal-microchips u semiconductors fejn se jkun qed isir investiment dirett barrani kbir. Anka b'diskussjonijiet li kellna mal-ogħla uffiċjali tal-Kummissjoni Ewropea irnexxielna waslu għal konferma tal-ikbar investiment dirett barrani li kellna f'pajjiżna f'dawn l-aħħar snin. Investiment li huwa blueprint ta' dak li rridu f'pajjiżna jseħħ fis-snin li ġejjin u li se jħalli valur miżjud mhux biss f'Malta, imma saħansitra fl-Unjoni Ewropea. Dr. Bela qal li pajjiżna mhix il quddiem anke permezz ta' bidliet kbar li saru fil-qasam tas-saltna dritt, l-ugwaljanza u l-governanza tajba u semma l-istrateġija fil-qasam tal-intelligenza artifiċjali u dik li sejjaħ bħala qabża li jmiss f'diversi setturi fosthom it-trasport u t-turiżmu. F'dan id-diskors, il-Prim Ministru Roberta Bela innota x-xogħol importanti li din jagħmlu l-4 Europarlamentari tal-Partit Laburista li dejjem jaħdmu favur pajjiżna. Mbagħad tinnota b'sodisfazzjon li tara min kiseb kariga ta' Viċi President fil-grupp. Min kien fdat b'rapport importanti, min intgħażel f'delegazzjonijiet importanti u l-ħafna ħidma li kienu fdati biha. Bil-fors illi jkollok tinnota l-ħidma u tant ħidma tagħhom b'sodisfazzjon. Vera li baqa' ħafna iktar xogħol xi jsir iżda m'għandi ebda dubju li Alfred, Alex, Cyrus u Josien se jkunu qed jagħmlu dan tul ix-xhur li ġejjin qabel imbagħad il-poplu f'Ġunju tas-sena d-dieħla jkun jerġa' jiġi msejjaħ biex jagħti l-vot tiegħu. Fuq kollox tkun ħidma iffukata fuq bidla li ġġib iċ-ċittadin fiċ-ċentru ta' kull deċiżjoni illi tittieħed u li twassal dejjem għal kwalità ta' ħajja aħjar għal poplu Awċi u Malti kollu. Nirringrazzjakom u l-ħidma tajba lil kulħadd.